Aktar ministri qed iħossuhom skomdi ferm jikkundannaw dak li għamlet il-kollega tagħhom Rosien Kutajer tant li qed jispiċċaw jinħbew wara l-Prim Ministru Robert Qabela u jgħidulna biss se jżommu mal-pożizzjoni li ħaw. Prim Ministru għal xi ħadak qed iżomma miegħek Rosien Kutajer? Rosien Kutajer diġà ħalset prezz politiku aktar minn sentejn ilu. X'ħalset prezz politiku? Meta kienet segretarja parlamentari u rriżenjat mill-kariga. Jinħabba l-kontenut ta' dawk il-messaġġi kella terfa l-ogħla prezz politiku bir-riżenja tagħha minn segretarju parlamentari. Kutajer diġà ħalset il-prezz għal dak l-aġir, ma nemmix li għandha tħallas il-prezz għat-tieni darba diġà ħalset għal dak illi sar. Ċess qalet ukoll li kulħadd titħanżer dak iż-żmien. Xi twieġeb għal dan? Diġà ħalset l-ogħla prezz politiku. Issa għaddew kważi 15 meta ġew żvelati sensiela ta' ċezz li saru bejn id-deputat laburista Rosien Kutajer u l-imprenditur Jorgen Fenech. U sallum il-Prim Ministru Robert Qabela u l-membri tal-kabinet tiegħu ħadd ma kkundanna dak li ħareġ minn dawn iċ-ċezz fejn kien konfermat li taħt gvern laburista kulħadd kien jitħanżer. Apparti il-fatt li l-istess Kutajer kienet aċċettat rigali fi flus u anke oġġetti oħra mingħand Fenech, meta diġà kien magħruf li huwa s-sit tal-kumpanija sigrita 17 Black u daħlet fil-but mal-81,000 euro minn job part-time illi kellha mal-ITS. It-tnejn fil-għodu net news staqsa lill-Ministru Mirjam Dalli biex wara dak kollu li kien żvelat tatina raġuni waħda għala Kutajer għadha tifforma parti mill-Gvern Laburista. Bil-Ministru ma tweġibx jekk tħossix komda li Kutajer għadha tiżżomm posta fil-Partit Laburista. Għalfejn għadkom tiżżommu magħkom minn Rosien Kutajer? Il-Prim Ministru tkellem dwar dan, kien ċar fid-diskors tiegħu, elenka l-pożizzjoni tal-Partit Laburista u m'għandix inżid ma' dik. Ma għalfejn għadkom tiżżommu magħkom biex kemm ħafna akkużi fil-konfront tagħha kliem li qalet fiċ-ċezz u għadkom tiżżommu magħkom. Il-Prim Ministru għamel l-istatement tiegħu m'għandix xejn inżid miegħu. Kom da bija li għademmek? Il-Prim Ministru għamel l-istatement tiegħu m'għandix xejn inżid miegħu. Riċevejt regali fi flus inti? Ma rċevejtx regali. Dawn it-tweġibiet tal-Ministru tal-Enerġija jiżdiedu ma' sensiela ta' tweġibiet li tawna bosta ministri u segretarji parlamentari laburisti li prattikament kważi kollha irrepetew dak li qalilhom biex jgħidu l-mexxej tagħhom Robert Qabela. Assolutament m'għandix inżid ma' dak li diġà ntqal. Jiena fuq il-każ ta' Rosien Kutajer il-Prim Ministru tkellem u qal b'mod ċar il-fema li esprima li jiena naqbel magħha perfettament. Rosien Kutajer hija parti mill-grupp parlamentari. Ġi taqbelet b'hemm. Nerġa' ngħidlek, Rosien Kutajer hija parti mill-grupp parlamentari. Mhux tad-daħ naħseb din u għalfejn tibqgħu żommuha magħkom Rosien Kutajer? Ismani, mistoqsijiet tad-daħ. Marija Francalanza, Annet News.